tnieda uffiċjalment iċ-Ċirkewwa Marine Park Management Plan li permezz tiegħu il-Park Marittimu fiċ-Ċirkewwa mhux se jibqa' biss rikonoxxut bil-liġi imma wkoll se jiġi protett u mħares b'mod attiv. Dan tħabbar f'attività tal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA fil-preżenza tal-Ministri responsabbli mill-Ambjent u t-Turiżmu, Mirjam Dalli u Ġewwettjana Bella rispettivament. Il-pjan identifika il-habitats u l-ispeċi fil-baħar li jeħtieġu protezzjoni, il-pressjonijiet li qed jaffettwaw iż-żona u l-miżuri meħtieġa biex jiġu indirizzati. Fost dawn hemm zoning, arranġamenti għall-irmiġ, kodiċi ta' kondotta, monitoraġġ u inforzar. Dan il-pjan għandu lan li joħloq bilanċ bejn il-ħarsin tal-ambjent u l-użu rikreattiv u ekonomiku tas-sit mingħajr ma jillimita l-aċċess. B'dan il-pjan in-nies se jgawdu dan il-post filwaqt li tnaqqas il-pressjoni fuq habitats l-aktar sensittivi. Il-Ministru Dalli qalet li permezz ta' dan il-pjan il-protezzjoni qed tissarraf f'azzjoni, miżuri ċari, responsabiltajiet definiti u monitoraġġ kontinwu. Il-Ministru Abela qal li dan se jiżgura li attivitajiet bħal dis, it-tbaħħir u t-turiżmu marittimu jkomplu jiżviluppaw b'mod sostenibbli filwaqt li jkun ippreservat il-ġmil naturali.